kollox hekk fid-dinja jsir. Ma jekk sħiħa tkun irrieda mitt il-passu x-xogħol isir. Il-qalbina ħawlu x-xitla tagħha b'kura ħadu ħsieb. Sakemm hija bdiet tissaħħaħ għalkemm tagħha resqu l-ħbieb. Iva kbur ikun jekk int wieħed milli ħejju jum daqshekk sabiħ u għażista 12 ta' Mejju. Iva kbur ikun jekk int wieħed milli ħejju xi programm sabiħ intella mill-każin tal-banda 12 ta' Mejju. Baqa l-kbir is-siġra saħħet u fil-fond niżlet l-eruq. Friaj firxet it-zokk ħaxnet illum siġra tola l-fuq. U il-friaj ta' dis-siġra huma rġiel u nisa qlien. Kollha nisu li traħalna huma l-membri tal-każin. Lob tan-nar mid-dilettanti xogħol sabiħ xogħol gost jagħtik. Xogħol li nħadem b'sena kbira xogħol li veru ipaxxik. Is-sur Mastru il-bandisti bl-istrumenti u noti sbieħ. Bil-programm u l-marċi tagħhom li l-poplu jżommu f'ferriq. Iva kbur ikun jekk int wieħed milli ħejju jum daqshekk sabiħ u għażista 12 ta' Mejju. Iva kbur ikun jekk int wieħed milli ħejju xi programm sabiħ intella mill-każin tal-banda 12 ta' Mejju. Xogħol in-nisa ħsieb l-amara l-armar ġewwa il-każin. U bil-ħjata xogħol ta' jdejhom ħafna drab xogħol għat-tiżjien. Bandalori u kavaljuni b'nisin ħelu maħżużin. Dawn ifaxxu lil-barrani u lil-ħudna żebbuġin. Mela ħbieb ejjew nirsistu ntellaw żgħażagħ qalbenin. Nies illi għada pitada jkomplu jkabru dal-każin. Intellaw nies li bl-għaqal tagħhom jitfit jaħdmu ma' kulħadd. U hekk is-siġra l-każin tagħna tgħix f'saħħitha ma tmut qatt. Iva kbur ikun jekk int wieħed milli ħejju jum daqshekk sabiħ u għażista 12 ta' Mejju. Iva kbur ikun jekk int wieħed milli ħejju xi programm sabiħ intella mill-każin tal-banda 12 ta' Mejju. L-eleħuti taqtaw x'qalbhom ngħidlilkom tal-kumitat. Id-dinja ma saritx f'daqqa pass meqjus pass fuq il-blat. Ma x-xogħol kollu li ġa twettaq ejja nqattaw ftit sigħat. F'xi programm li ntellaw fostna l-minu inqas ix-xurtjat.